f-Malta 10% tal-popolazzjoni dinjija tal-Garnija, li terz minnu ibejtu fl-irdum tal-Madonna fl-ħraċ tal-Melliħa. Il-proġett Life tal-Unjoni Ewropea għal-Garnija ħabbrek biex jirreġġelura it-naqis fil-popolazzjoni ta' dan l-speċi ta' safar. Il-proġett enu kol biex ziet l-arfin dwar dawn la' safar tal-Bahar u biex jiproteġi l-irdum fil-Melliħa li huwa kenna li hum. Dan il-proġett tal-Bird Life Malta Iżda kien importanti wkoll sabiex inġabret informazzjoni sewwa dwar x'tip ta' ikel jiekol sfur fur u xinuma il l-kawżi ewlenija li qed iwassal għal erda tar-razza. Fost dawn hemm il-ġrieden li jduru għal bajt tal-garni għall-ikel u bastimenti li jidħlu għal ken fiż-żona. għal sar program biex jinqerdu l-ġrieden fiż-żona tal-irdum tal-Madonna fil mellieħa fil-waqt li kien ikkontrollat li ma jsirx kaċċa fuq il-garni mill-kaċċaturi. Twaħlu kol sinjali li l biex ma jitħluġ bil-laneċ jew dajes faċċata tal-irdun. Finalment kien ikkontrollat kol li ma jibqax jintafa skart fit żona fejn i il-garni. Min osservazzjoni bis satellita li saret fuq l-asfur, kien osservat il garni passi l-bot fil-Bahar Mediterran u fejn attaw kol diversi xur fil-Bahar Eġew. Sabiex il-ġajjeni ta' dan l-asfur meddet ikun zgurat, il-ħidma sa trid tifoka fuq il-konservazzjoni u tritta sigura il-kura tal-post fejn dan lasfur asfur ibejjed, fejn ifittex l-ikel u fejn jistrieħ waqt il-passa.